Aħna l-weġġa tagħna li l-inna ħadd ma jikkalkulana, l-inna qed jarawna bħala bojja, bħala xkiel, mhux għax iħobbu żwiemel, ħadd ma jħobbhom iż-żwiemel ħliefna, ħlief bin iżommhom, ħadd ma jħobbhom, ħadd ma joffrilna għajnuna minn daw in-nies li jtellaw fuq il-Facebook, minn daw li jipprotestaw kontra l-annimali u hekk, ħadd ma joffri għajnuna. Aħna dak li nagħmlu, aħna spejjeż tagħna, l-ilma spejjeż tagħna, id-dranaġġ fejn għandna t-tindawn hekk, dak innatfuh spejjeż tagħna. U m'għandniex affarijiet sewwa fejn noqogħdu. M'għandniex shelter sewwa fejn noqogħdu, dak mhux min-naħa tagħna. Min-naħa tal-awtoritajiet, min-naħa tal-MEPA, min-naħa tat Transport Malta. Aħna żiemel komdu rriduh. Aħna fl-irmiemes tagħna, l-istalel ta' ġol l-irmiemes tagħna mhux qegħdin imsaqfin hekk. Tidħol ix-xemx u tidħol ix-xita. Qegħdin bitwieqi, qegħdin bil-friex, qegħdin bis-saqaf sura ta' nies kif għandu kulħadd. Qegħdin bil-fannijiet. Fejn nistgħu aħna fi ħwejjeġna. Ħadd ma jikkonsulta magħna. Ħadd. Għandna venda buturjal l-art tal-irħam laqqas id-nies ma jimxu fuqha, l-art tal-irħam qiegħda meqluba. Borderi tindam saqfa l-istess ħaġa bħal hawnhekk tidħol ix-xemx u tidħol ix-xita. Kull ma jgħidulek inti postok hemmhekk. Naħseb biss. U hemm trid tmur għax aħna ma nikmandaw xejn. L-awtoritajiet jikmandaw. Hekk għandhom jgħidu xi ħaġa n-nies mhux lilna. Aħna nafu u x'biss qiegħin tajjeb għax aħna kollha bil-bramel mal-karozzi biex nifqu nisquhom fejn m'hemmx ilma nitolbu l-ilma ħanisquhom. Mela aħna żiemel parti mill-familja tagħna dak. Aħna nħobbuh ta' veru żiemel. Naħseb li daw l-affarijiet m'għandhomx isiru tal-protesti fuq daw l-affarijiet għax aħna nżommu żiemel fl-aqwa kundizzjoni, dejjem iż-żiemel l-ewwel qabel kollox. Inti ma tistax tiġi għax-xogħol b'żiemel maħqur kif qed jgħidu huma għax aħna għandna kollox sewwa, aħna x-xewqa tagħna hija illi jiġu jitkellmu magħna l-ewwel għal xiex qed jagħmlu daw l-affarijiet. Pereżempju, jekk l-ilma inħallsu aħna dik hija waħda importanti li l-box li għamlunna tal-ilma, għamlunna karda posta sallum il-ġurnata li nħallsu għalija, barra li nħallsu tal-ilma, qed inħallsu tagħha biex inħallsuhom it-Transport Malta lilha wkoll. Qed tifhimni, mhux inħallsu tal-ilma biss, qed inħallsu biex inqataw dawk l-ammont ta' flus li Transport Malta ħarġet biex għamluhomna. U għamluhomna wara snin li nitħabat magħhom, jienu ġewwin naħseb illi kuljum bħal nhar it-tnejn ġurnata sħiħa Transport Malta fuq dawn l-affarijiet. Aħna għandna għaqda żgħira illi mmexxu aħna illi naħseb illi għandna kollox sewwa. Kull kuċċier mhux qed ngħid illi ma jkunx nieqes minn xi ħaġa, però il-kuċċier huwa wieħed milli l-ewwel unit huwa lejxin tiegħu dan ix-xogħol u biex taħdem biż-żiemel trid tkun dilettant tiegħu. Inti ma tistax tiġi għax-xogħol b'żiemel maħqur jew b'żiemel imweġġa għax jiena naħseb li l-veterinarju meta ġie jagħmel it-testijiet ta' żwiemel maċ-ċippa, orajt mal-microchip ħanajdilek ħajfhmuni iktar aħjar, l-ewwel ma nvista żiemel jiċċertifikalek iż-żiemel li ż-żiemel huwa adattat għax-xogħol. Jekk iż-żiemel mhux iċċertifikat mant il-veterinarju ma tistax toħroġ bih għax-xogħol jekk inti għadek ma preparajtux. Però daw l-affarijiet meta titħaddithom u morna ġol kunsill tal-Animal Council tal-Gvern, sar qbil, sar ftehim magħhom ġifieri mad-direttur nirringrazzjah ta' dan id-direttur tal-Animal Welfare illi qabel magħna f'ħafna affarijiet. Però għadu ma sar xejn milli weduni li l-ewwel wieħed. Ġifieri jiena dawn nirrappreżentahom kollha, orajt, u meta jiena tlajna fil-venda ta' Puturjal, jien ġiet weġġa ta' qalb għalija. Meta nara żiemel fuq dak il-madum, u jien ma ftemx jekk ma' Transport Malta, jiena front ma' Transport Malta li ħajkonna shelter bħal ta' Rabat. Mhux shelter qegħdin fix-xemx qed ninxwew. Kellna nerġgħu nattu aħna u biex għattejna l-injam l-għamlu huma
kelli nċempel Transport Malta x'tiġi rrapportat ukoll. Għax ħallejthom il-sħabi jattuha ma jħalluk tagħmel xejn. Ġifieri aħna għandna tinda infaqni l-ammont ta' flus oħra fejn molt experience. Ma għasi ħad ħalluna nirranġaw is-saqaf tereq fejn ħadd jiskin. L-importanza tan-nies daw il-protesti jsiru fis-sajf biss. Fis-sajf biss, ma tistax fix-xitwa ma taħdimx biż-żiemel. Għaliex ma tirrapportanix fix-xitwa? Issa x'għandu ħażin iż-żiemel? X'għandu? Kollha mistriħin, kollha sbieħ, kollha jleqqu, kollha m'għandhomx girfa ġo saqajhom, kollha ġo ġisimhom, kollha alloġġi qegħdin. U daw iż-żwiemel bħal da żmien aħna ftit qabel ma jibda s-sajf, aħna nippreparawlhom l-affarijiet tagħhom. Daw kollha ntuhom electrolytes, vitamini, kollha. Ma n-nies jien il-biża' tiegħi dejjem għatta lill-awtorità u lill-animal welfare. Meta nara żiemel ma jħorġlu xaraq. Xieġralu z-żiemel? Għaliex ma ħarġlu xara illum? Fimt? Meta tara z-żiemel blara, orrajt, hija tajjeb. Dak li għandu bżonn, iż-żiemel nagħmluhlu qabel ma jiġi hawn. Mhux hawn. Iż-żiemel ma x'tħallih ġol istalla, z-żiemel aħna għandna min għandu 2, min għandu 3, min għandu 4. Ġifieri nemmen li da z-żiemel li ntrama llum ħajintrama fl-aħħar tal-ġimgħa jien. F'dak ftit sigħat ta' ma jaħdmux hemmhekk daw forsi jaħdem satej f'ġurnata. F'ġurnata jħroġ nofsija 40 minuta, mbagħad jerġa' joqgħod għall-mistrieħ taħslu teħbar mill-ilma. Aħna kollox nagħmlu sewwa, ġifieri daw il-protesti m'għandhomx isiru, totalment m'għandhomx isiru kontra taż-żwiemel u tal-kuċċiera tal-karozzin. Aħna waħda mill-weġġat tagħna meta tiġi bżonn veterinarju, iċċempel 6, 7, 10 veterinarji u laqqas biss jirrisponduna. Mux ma jieġux, laqas jirrisponduna, żiemel għandu bżonn it-tabib u ma ssibx tabib. Dik waħda mill-weġġat tagħna x'aħna żiemel kif għadlek isuh bħala wieħed minn tal-familja. U ma jsir xejn. U daw li jridu jagħmlu protesta lienna kontrina, mhux kontra daw in-nies biex jgħinu lienna ngħinu żwiemel. Fimta? Kontrina. Allura ma ħadd toħobbhom iż-żwiemel, ħadd ma jaqbeż żwiemel. Jobodu lilna iwa ma jħobbu żwiemel le, għax kieku jħobbu żwiemel jgħinuna biex isiru daw l-affarijiet. Jiena naħseb illi daw l-affarijiet huma ma jaċċettahomx il-poplu għandu. L-ewwel nett l-żiemel li ġibu mir-remissa forsi jagħmel kwarta ġej min jiġi mill-Imsida, min jiġi minn Ħar Qormi, min jiġi mill-Marsa 20 minuta mixi għandu żiemel u jintefa' ġol-venda tiegħu minn nkunu qegħdin hawn, orrajt għax qegħdin hawn ta' parsi għandna shelter imma qegħdin taħtu biex nikkoperaw mal-awtorità. It-tieni meta jmorru fuq Santirmu għandna tinet differenti tal-plastik li fix-xitwa tibża tużagħhom bitfaqqeħ li jfaqqaw għax jaħrablek iż-żiemel ukoll u dawk huma spejjeż enormi tagħna għax ma tajnekx it-Transport Malta u ma jgħinek ħadd fihom. Dawk dejjem il-vandaliżmu li nsibu. Il-vandaliżmu huwa kbir. Ġifieri jiftħuhom għall-karozzi biex jaslu l-karozzi taħtom, tinkiser it-tinda, niġu filgħodu, m'għandix fejn armajjen għax it-tinda mkisra. Jien inċempel l-awtorità, mhux issewwuha, dik hija risposta tagħhom daw l-affarijiet. Però jien nemmen li m'għandhomx isiru daw il-protesti. Qabel ma jsiru daw l-affarijiet, iridu jiġu jitkellmu magħna bħalma ġieli għamlu, ġieli batu għalina, però ma tasalx magħhom. Għax batu għalina u morna ġo kunsill illi kien kbir il-kunsill. Ħadd pjaċir li ntqajt magħhom għall-ewwel darba mal-ġurnalisti. Binna f'ħafna affarijiet, nerġa' ngħidilek dil-kelma, binna f'affarijiet iva, però ma sar xejn milli qbilna. Jekk il-venda ta' Puturjal kellna nirranġaw l-art, wara l-meta ħajsir, meta taqbad niżla x-xita, tiġi tiżloq iżjed, tibsa timxin, tibsa qajk ħaseb wara ż-żiemel. Provajna ġifieri biex l-awtorità tkun taf iżjed fil-pubbliku illi għalkemm morewniex bil-pasta żgħata għamlu, jiena nemmen illi għamiltilhom biex provajt il-żwiemel tagħna stess, tkellimt ma' sħabi għattilhom ma jipprovawhom, qalu li mela le, provajna ġifieri nenna żwiemel bin-nal tal-laqstu, tlajna l-belt, jien bil-barmil tal-ilma kemm xerrittu, da żiemel laqqas stajt biss inżommu wieqaf jiskejzjali bil-nal tal-laqstu fuq dik il-pasta żgħata l-għamlu, dik aħna ħadniha bħala krudiltà żwiemel l-għamlunna. Mhux min-naħa tagħna x'aħna il-ftehim tagħna kien li l-venda ħad tiġi għal 10 u mhux għal 4 u f'post adattat biex ikun iż-żiemel komdu biex joqgħod fuq saqajh u mhux il-karozzi fuqu. Meta jien tkellimt mal-awtorità għax hekk in-niżla anke Mojra Delija ġiet fuq il-post għax jiena tkellimt ma' Mojra Delija u għattilha Mojra. Hemmhekk mhux post adattat għaż-żiemel. Sapun l-art iżloq. Tibża toħroġ bin-nies.
tibża toħroġ, allura aħna qegħdin il-mod nagħlmu żiemel biex u żiemel tant ikun obbedient u tant ikun ta' dak ix-xogħol adattat għalih li jobdi li tkun qed tagħmillu. Qed tifhimni? Jiġifieri dan ma tistax tmur fil-venda tidħol ġil vjaġġ bejtu bħal hawnhekk u titlaq, le ma tistax. Trid titfa' żiemel, tinżel, tirranġah, tmur perjodu bod biex tkellem in-nies biex forsi jarawk fejn qegħdin. It-tieni jekk abbejt il-vjaġġ tistennieh iġibu miegħek, tieħdu naqra l-bot minnek, toħroġ iż-żiemel, sieħbek irid jgħinek il-karozzin tiegħek biex iż-żiemel ma jeħdux. L-art diżastru kbir hemm fuq biex taraw l-affarijiet li aħna ridnihom sewwa u huma ħadmu kontra tagħna fihom dawn l-affarijiet. Ġiet taw tal-loss. Ġifieri jekk aħna mmorru għada filgħodu jaqal iż-żiemel hemmhekk jien, b'tant kemm jiġlu ħajbqa' jdur mal-art u ma jqum xejn dan. Jien sena minnhom ngħidu ma xwaqal iż-żiemel u jiġġew tellawni fuq il-Facebook bħal ma ġralu ħabib tagħna issa dil-ġimgħa jew waħda mill-ġimgħa l-oħra illi żelqitlu d-debba fuq id-diesel. X'seta jagħmel dak? Żelqet id-debba, għamet id-debba, ħadar hemm issa d-debba tiegħu, jiġifieri jien kon preżenti, x'ġaratlu jien ġew. Għalli żelqitli u vera, mort rajt l-affarijiet, vera kien hemm id-diesel, vera d-debba waqgħet u ma setax tikkopra. Kif ma reġgħu l-istalla ġew tal-animal welfare, ġew it-tobba u sabu kollox, id-debba kienet tajba, d-debba ferriħija ġew l-istalla l-qalba, kollox eżatt. Hemm bżonn li ma jsirux daw il-protesti, nerġa' ngħidilek, l-ewwel għandhom isiru laqat importanti ħafna li aħna naċċettaw kull laqa u l-kull bniedem li batalina aħna morna, però rridu naslu. Dak li jkun jibatalina rridu naslu fil-punti li aħna għad-dritt taż-żiemel, għax aħna l-ewwel iż-żiemel qabel kollox. Jiġifieri jien ma niġix hawn biex naqla l-flus u ż-żiemel ma jimportanix minnu, l-ewwel iż-żiemel u mbagħad niġi hawn biex naqla l-flus. Biex nżomm lilu u nżomm il-familja għall-għejxin tiegħi u taż-żiemel biex nżommu fl-aqwa kundizzjoni.